xi qabelkom ħalli Inselmulkom sinjuri u nilqawkom għal Shooter jekk taraw xi ħaġa interessanti ibatu jenna fuq shooter@danosan.com. Hemmhekk. Ħanajlek xi ħaġa interessanti. Ħallhom sena inkunu qed naraw u nsegwu l-World Cup. Għaddi sa waslet ukoll. Waslet, Waslet reġa. ukoll, waslet. Ta' fejn jsir? Il-Messiku jew l-Amerika. Suppost. Ħanajlek għaliex. Għax il-ħin kollu, issa li għandhom l-esperjenza l-FIFA tal-Club World Cup. Ma ngħidlekx kemm il-logħba kellhom iħassru, jiddilejjaw, jitawlu, tifhem? Għax il-ħin kollu jiġru l-affarijiet, jew xi heat wave, jew xi hurricane, jew xi balla xita. Qed jagħmluh fl-ar żmien, qed tifhem? Eżatt, u l-coaches bdew igergru għax jidħlu jtawlu l-logħba, heat wave, jinżlu ta' kif joħorġu kien hemm logħba. Xorta ngħidlek hemm issirax Trump u li jużaw. Imma insomma, fejn tista' tagħmilha ma jekk mhux hemm. Malta, ejjew saw, għamlu Malta u nirranġawlkom. Ma fejn għamlu kollha taqali ħajlabu. Jew dak inkellmu lil Joseph xi mod dak is-super cup tu taħħal biċċa tax-xogħol. Għalli, aħjar tgħidli, kif seħir inti b'dal-lob li qed tagħmel bejn il-koppji? Żomm naqra, għax jinżda ma tkera. Ħannurikom x'inhu ma dal-lob tal-koppja x'kif jgħidu tinstamma vera pastaz. U ġajna qegħdin fis-sensiela xi ħaġa ħelwa l-koppja ħelwa. Kemm ilkom flimkien intom? 10 snin. 10 snin, intkom għadkom żgħar, ġifieri jekk ilkom iktar minn 11-il sena flimkien Bronnegen of Again. Jien kelli 15. Ġifieri ma tafx aħjar. Ma tafx aħjar. Issa ħansaqsu mistoqsija lila, inti ħadd titbiet ftit u ħanaraw hekk inti tirrispondix l-istess. Taħseb? Din hija edizzjoni speċjali fil-Festa ta' San Giuseppe. Barra l-San Giuseppe. Limi l-iktar ħaġa li jħobb jara fuq it-television. Il-United. Kull ħaġa tal-United. Hija l-United. ċerta ħanaqta ċertu, żgur. ħana. Ejja, ħanaraw, ejja. L-iktar ħaġa li tħobb tara fuq it-television. Il-United. Tieħbewsa. Aj, ma kemm tafek u peress li dil-sezzjoni jisimha xi ħaġa ħelwa, l-koppja ħelwa. Għandkom pakket gallettini. Tajjeb? U hekk ħankomplu naqdu l-koppji f'dal pajjiż għax jafu ħafna lil xulxin. Lura l-istudju. U jekk tarawna fit-triq iqfulna għax xi ħaġa ħelwa lilkom il-koppji ħelwin intukom żgur, tajjeb? Ejja, proset, bravo, jew bravo. Immissa ena il-suġġett immorru fuq xi ħaġa kompletament differenti. Ma nafx inti, ma jiena nkollu nisma' x'inhi għalli ġejja l-elezzjoni. U kulħadd jaf għax semma ma nantx ħadd differenti. Jew teoriji kontra teoriji taf x'iddeċidejt. Illi mmur fraħal partikolari u nara n-nies x'qed jgħidu, jekk jaħsbux li ġejja l-elezzjoni. Jiena ma nistgħu nagħmlu sensiela minnhom. U minn żmien għal żmien dejjem tqum ix-xnija li ġejja l-elezzjoni. Luqjat ir-rabat u ħanistaqsina nies meta jaħsbu illi ġejja l-elezzjoni u jsimgħu t-teoriji. M'għandix idea ta' Ġieli toqgħdu tgħidu hekk u hija naħseb f'Marzu f'Mejju. ma interessanix. Żewwa tagħmel. Jitla Pini u jitla Gianni. Ma tagħmilx differenza. Inti. min? Le, jitla Robert. Jibqa sal-axħar. Għal għandek teorija. Fideħ. Fideh, Rob, meta jaqbillek għamela ġmin. Ma taħsbu li n-nies kultant joqogħdu jipparlaw fil-vojt. Mux jekk il-ħajja, un-bat tkun għawek parol fil-voj business ma. Mux kullħat kif jaħsebu. Ekku, kif jaħseb il-Prim Ministru jiddeċiedi. U skontkom meta ġej? Zmina sena u nofsoħra. Żmiena sena intu kol. Marama. Stess bħal bussa. Imma inti taqbel ma kull ma jgħidu jaqgħu. Għax jinħalli fidejhom. Ġib tħallihom jipparlaw fil-vojt imbagħad jagħmlu huma. Ta' ma issa jab Marzu. Bat nejlek, f'Marzu. Nilabu għal-kafe? Nilabu għal-kafe. Morħudu issa, ma tilabu għal-kafe. Jagħmilha meta jagħmilha rebħa nagħmlu. Naħseb int naqala jburissu veru. Ejwi wara Qatt jien, qatt. Le. Ma jinteressakx. Le. Meta tiġi tiġi. Tkun ġiet, u meta tiġi. Tkun ġiet, meta tiġi tkun ġiet. U naħseb jekk irridu nieħdu xi ħaġa tajba minn rabatija di. Meta tiġi tkun ġiet, toqgħodux parlaw fil-vojt. U dak kien kollox għallum, sinjuri, nisperaw li ħadtu pjaċir u għada narġaw nkunu magħkom. Taf x'qed naħseb? Ħażin, hemmhekk ninkwieta meta taħseb. Le, qed ngħid, jekk inti tmur tisraq il-bank, tajjeb, u tisraq il-flus dak jiġi flus ħaddieħor. Ser. Ser. Issa jekk imbagħad eżempju għandi 100 euro l-bank. Immur il-bank u nisraq 100 euro. Dak jiġi withdrawal. Mhux hekk? Jekk imur għand tat-taxxa
u nisraq dawk il-flus, dak di ħallasom ġifieri isnimu. Nisma' minn għatawad il-bicċox ħan iżbaljaw, minn naraw komanda